Il-Bibja issejħilna ulied Alla, magħmulin fix-xbija u x-xebħ tiegħu. Hemm dusija fina lesta biex toħroġ dija fid-dlam. Intom id-dawl tal-ħajja, jgħid Ġesu. Jekk aħna tempju tal-Ispirtu Santu kif jgħid San Pawl, x'jixraq lil dan it-tempju? Liema ħajja, attitudnijiet u azzjonijiet jixirqulu? Father Thomas Merton, Benedittin kontemplattiv, darba qal: jekk beħsiebek titħabbeb mal-Ispirtu Santu, oqgħod attent għax se jgħidlek biex tmut. Dak li aħna minn għalina li aħna huwa speċi ta' jien fals jew jien tas-soltu, imma fil-verità dak il-jien tas-soltu huwa ostaklu fil-passaġġ lejn it-tabernaklu. Hemm ukoll il-jien ġenwin, magħmul fix-xbija u x-xebħ ta' Alla, li jkun dejjem fil-preżenza t'Alla, fit-tabernaklu ġewwieni. Ġesu jgħallem li l-jien tas-soltu jeħtieġ li jżur min-nofs. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, jgħid Ġesu, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju isalva. X'jiġri meta l-jien ġenwin dejjem fil-preżenza t'Alla ifetx u jsir il-ħajja tagħna? X'jiġri meta t-tabernaklu ġewwieni jinfetaħ? Forsi kollna ftit ħiel ta' dan minn dak li ġara lil Ġesu fl-għolja ta' Tabor. U tbiddel qudiemhom. Il-biesu sar abjad u jammex bdija tal-ħaġa. Ebda ħassiel fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojod daqshekk.